Ġew installati żewġ ġonna vertikali fil-Furjana u Ħażebbuġ ma' bini ta' skola u klabb sportiv, dan b'investiment ta' 20,000 euro sabiex bekk kollox tħawlu mal-1136 pjanta. Id-direttur ta' proġetti ambjentali fi ħdan Ambjent Malta, Josien Muscat, qalet kif l-iskop ta' dawn il-proġetti ambjentali huwa li titressaq in-natura aktar viċin iċ-ċittadini fil-qalba tal-irħula. Hawnhekk Ambjent Malta kif ukoll fil-Furjana investit f'dawn il-proġetti fejn ukoll anke l-ispeċi li jintażlu għal dawn il-ġnien vertikali għandhom lan li jiġbdu wkoll l-insetti fosthom id-dakkara. Il-Ministru għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Aron Farrugia stqar kif proġetti bħal dawn qed jgħinu l-komunitajiet biex jiġġieldu l-impatti tat-tibdil fil-klima dan hekk kif iservu biex inaqsu t-temperatura ambjentali. Komplejna bil-ħidma tagħna biex inħaddru l-postijiet urbani ta' pajjiżna mela żoni ta' fejn ħafna Maltin jgħixu u ta' fejn jaħdmu.